Il-bnadar kollha fuq bini u uffiċini pubbliċi ttajru mezzasta billi l-Gvern iddikjara l-ġurnata ta' tlieta bħala jum ta' luttu b'rispett lejn il-Papa Franġisku. Fil-ġurnata tal-funeral is-sibt li ġej, il-pajjiż se osserva ġurnata ta' luttu nazzjonali u għalhekk dakinhar funzjonijiet u attivitajiet pubbliċi tal-Gvern se jitħassru. Il-Gvern qal li l-Papa Franġisku bħala mexxej tal-Knisja Kattolika kien simbolu tal-ġustizzja soċjali u l-paċi għall-popli tad-dinja kollha. Il-Gvern ħeġġeġ lill-poplu Malti biex jingħaqad f'din l-aħħar tislima billi osserva dawn il-ġranet ta' luttu. Fil-għaxija fil-Konkatedral ta' San Ġwan l-Arċisqof Charles Scicluna ċċelebra qudiesa b'suffraġġju għall-Papa Franġisku. Fil-preżenza tal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President Miriam Spiteri de Bono u l-Prim Ministru Robert Abela, l-Arċisqof Scicluna qal li min jaf kemm il-darba l-Papa Franġisku stedinna nitolbu għalih. Żied jgħid li hekk qed isir f'din il-qudiesa f'talba lil Alla biex jilqa' fih danu lill-Papa u jagħtih il-milja tal-paċi, tal-imħabba u tal-ferħ miegħu fis-sema. L-Arċisqof għażel 3 espressjonijiet biex ġabar dak li għalih kien il-Papa Franġisku, dak li laqqa lill-poplu ta' Alla mal-ħnina tal-missier u mal-ferħ li jġib l-Evanġelju u li kien raj li ħabb il-poplu tiegħu. Irrefera għaż-żjara tal-Papa f'Malta li kien seħel dan il-pajjiż bħala warda tal-irjieħ fejn jiltaqgħu popli u kulturi u għalhekk iħaddan il-vokazzjoni li jkun ambjent ta' dialogu u strument ta' paċi. Fakkar fl-istedina li għamel lil dan il-poplu biex jilqa' nies li mhumiex etnikament Maltin u faħħar lil Malta li tul is-snin kienet sors ta' evanġelizzazzjoni. Il-Knisja f'Għawdex ser titlob għal ruħ il-Papa Franġisku b'qudiesa b'suffraġġju għalih għada fil-għaxija fil-Katedral tal-Assunta fiċ-Ċittadella. Fin-Nunzjatura Apostolika tal-Virtù infetaħ ktieb ta' kondoljanzi. Il-messaġġi tal-pubbliku ser jintlaqgħu sal-ħamis li ġej. In-Nunzju Apostoliku l-Arċisqof Savio Hontajfaj laqa diversi persuni fosthom lill President ta' Repubblika Miriam Spiteri de Bono, illi selmet lil Papa bħala xempju ta' fidi u tama għall-umanità waqt li irrikonoxxiet il-ħidma tiegħu ikkaratterizzata mid-determinazzjoni, l-imħabba u l-kompassjoni lejn il-batut.